L-Awtorità Maltija l-Edukazzjoni Avvanzata Għolja l-MFHEA tat estensjoni tal-iskop akademiku lill-Istitut tal-Istudji Turistiċi, l-ITS. Estensjoni li se twassal biex l-istitut jaġġorna l-istatus preċedenti tiegħu ta' auto-akkreditazzjoni ta' MQF Level 5 sal-livell ta' Master's Degree MQF Level 7. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo u l-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima f'konferenza tal-aħbarijiet. Din l-estensjoni ngħatat wara li saru rapporti rigorużi ta' assigurazzjoni tal-kwalità esterna u verifika tal-programmi mmexxija mill-FHEA permezz ta' nies indipendenti u internazzjonali. Bl-awtorizzazzjoni biex jiġu auto-akkreditati programmi ta' studju tal-MQF Level 6 u 7, l-ITS se jkun mammar biex jindirizza firxa varjata ta' bżonnijiet tal-istudenti u talbiet li qed jevolvu fl-industrija tat-turiżmu u l-ospitalità. Il-Ministru Grima qal li l-Gvern kommess li jkompli bil-ħidma biex l-istudenti f'pajjiżna ikollhom l-aqwa edukazzjoni li twassal għal dak li hu l-iżvilupp sħiħ tagħhom. Il-ċertifikazzjoni llum l-ITS għandha l-għodda kollha neċessarji sabiex tara x'qed jiġri anke fuq livell internazzjonali u tkun tista' toħloq u tiċċertifika u takkredita programmi ta' kwalità. Programmi ta' kwalità, programmi li jkollhom viżjoni li jagħtu l-aqwa għodda neċessarji l-istudenti tagħna sabiex dawn ikunu dejjem minn ta' quddiem net mhux biss fuq bażi lokali u nazzjonali iżda anke fuq bażi internazzjonali. Sa dan it-tant il-Ministru Bartolo sostna li dan hu ċertifikat ċar li pajjiżna verament qed jagħmel il-qabża fil-kwalità fejn tidħol l-industrija tat-turiżmu u l-ospitalità. L-extension of scope tfisser li issa l-ITS tista' toffri korsijiet aktar avvanzati akademikament biex l-istudenti u żgħażagħ Maltin u Għawċin ikollhom iżjed opportunitajiet biex huma jkunu jistgħu jersqu l quddiem, jieħdu korsijiet edukattivi fl-ITS u bekk jiksbu wkoll kwalifiċi aħjar biex imbagħad jaħdmu fl-industrija tat-turiżmu. Għall-istess konferenza kien hemm preżenti wkoll fost oħrajn il-Kap Eżekuttiv tal-Istitut għall-Istudji Turistiċi Pierre Fenek, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-Edukazzjoni Avvanzata Għolja, Rosen Kuxkiri.